Il-missjoni permanenti Maltija l-ġnus Magħquda ħejjiet riżoluzzjoni għal protezzjoni ta' tfal f'Gaza fid-dawl tal-gwerra fil-Lvant Nofsani li faqqet aktar minn xahar ilu. Din ir-riżoluzzjoni minn pajjiżna li bħalissa hu membru tal-Kunsill tas-Sigurtà tal-Organizzazzjoni tresqet l-erba'. Kien il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Burġ li ħabbar fuq il-midja soċjali dettalji dwar din il-ħidma tad-diplomatiċi Maltin u li dwara il-vot se jkun qed jittieħed għal ħabta tad-9 ta' bil-lejl ħin lokali. Il-Ministru Burġ innota li Malta semet dak li kellhom xi jgħidu il-membri l-oħrajn tal-Kunsill tas-Sigurtà u partijiet oħrajn filwaqt li stqar kif l-għana ħari jibqa' li tkun assigurata riżoluzzjoni li tkun waħda bbilanċjata u li tiffunzjona. Ir-riżoluzzjoni tirriafferma l-prinċipji u l-għanijiet taċ-Charter tal-Ġnus Magħquda u li l-partijiet kollha għandhom jirrispettaw l-obbligi tagħhom kif stabiliti mill-liġijiet internazzjonali. Dan minbarra li tenfasizza li l-liġi umanitarja internazzjonali tipprovdi il-protezzjoni ġenerali għat-tfal meqjusin bħala li ma jieħdu sehem fl-ebda ostilitajiet u għandhom dritt tal-protezzjoni speċjali bħala vulnerabbli. Ir-riżoluzzjoni Maltija tesprimi wkoll tħassib serju għal fatt li l-kriżi umanitarja fil-medda ta' Gaza qed tħalli effetti sproporzjonati fuq it-tfal waqt li tirriġetta ċaqliq bil-forza taċ-ċivili inkluż tfal u tesprimi tħassib għall-interruzzjoni fl-edukazzjoni tagħhom. Fid-dawl ta' dan kollu r-riżoluzzjoni ta' pajjiżna titlob lil partijiet kollha involuti biex jimxu mal-obbligi tagħhom u ssejjaħ għal waqfiet mill-ġlied biex il-ġnus Magħquda u msieħba oħrajn ikollhom ċans iwasslu l-provvisti tal-affarijiet u s-servizzi essenzjali. Issejjaħ ukoll biex il-partijiet ma jkomplux iċaħdu liċ-ċivili mill-servizzi mediċi u assistenza umanitarja indispensabbli. Sar ukoll sejħiet biex ostaġġi speċjalment tfal miżmumin mill-Ħamas jew gruppi oħrajn jiġu rilaxxati mill-aktar fis mingħajr kundizzjonijiet. Fl-aħħar nett din ir-riżoluzzjoni tissuġġerixxi li s-Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda jirrapporta lill-Kunsill tas-Sigurtà fuq l-implementazzjoni tar-riżoluzzjoni.